Il-mulej hu id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej hu l-kent tiegħi minn min għandi nitwerwer. Il-ħajja mimlija biża' kollha kemm aħna nibżgħu u jien ukoll nibża'. Nibża li ma rnexxilix fuq ix-xogħol, nibża mill-inkwiet fil-familja, mill-mart, nibża li ma jkollix flus biex ngħix, nibża min-nies li ma nafhomx u nibża anke mill-futur. Allura kemm jista' jkun nipprova nikkontrolla l-affarijiet li jiġru madwari biex xejn ma jħoddli l-ferħ. Kollha kemm aħna nipprovaw nikkontrollaw kollox, imma nafu li ma nistgħux nikkontrollaw kollox aħna u forsi dik il-isba' ħaġa tal-fidi tagħna li m'għandniex għalfejn nikkontrollaw kollox għax nafu li hemm Alla li qed jara kollox, li jaf kollox u qed imexxi kollox hu u żgur mhux se ħallina nfallu. Mhux faċli tagħmilha imma naħseb li verament tista' ssib il-paċi u l-ferħ jekk tħalli f'idejh u tgħid law jaf kollox għalfejn għandi nibża, law imexxi kollox għalfejn għandi nitwerwer. Enni mulej, biex tkun xi tkun iċ-ċirkostanza attwali ta' ħajti, sew ferħ sew dwejjaq, sew għana sew faqar, sew popolarità kif ukoll imwarrab minn kulħadd. Ma nibża minn xejn, għax f'kull ċirkustanza int wetni se tkun il-kent tiegħi.